Għal-jum ieħor l-awtoritajiet tas-saħħa kkonfermaw aktar każi ġodda ta' COVID-19 bin-numru totali minn Marzu l-hawn issa jaqbes l-1500 persuna. Fl-aħħar 24 siegħa kienu 48 dawk li nstabu pożittivi filwaqt li fiequ 7 oħra. Dan ifisser li l-każi attivi bħalissa jgħoddu 709. Mill-każijiet il-ġodda, 3 ħadu l-virus minn fuq il-post tax-xogħol, 2 minn skola tal-Ingliż u kien hemm 9 persuni minn djar tal-anzjani li ttestjaw pożittivi. Diversi esperti mediċi qed jindikaw li bħalissa l-R factor f'pajjiżna qabeż sew il-livell ta' 2.5 u għandna xejn anqas minn 1200 persuna fi kwarantina. Skont l-aħħar informazzjoni li ngħatati 2 bħalissa hemm 2 persuni fl-ITU illi għadhom infettati bil-coronavirus. Dawn iċ-ċifri kollha qed jibqgħu jinżammu moħbija mill-midja laburista li qed tirrapporta biss l-istqarrijiet maħruġa minn Kastilja. Dan l-istazzjon min-naħa l-oħra qed jibqa' jagħti l-istampa sħiħa u fatwali tas-sitwazzjoni li tinkludi n-numru totali bl-immigranti b'kollox. Intant matul din l-24 ġimgħa tal-pandemija diġà kellna żieda ta' aktar minn 250 każ ta' coronavirus viċin ferm tan-numri li kellna l-ġimgħa li għaddiet.